Per eżempju bħalissa, which xaġa sabiħa li aħna għandna gvern li ħaseb biex nagħmlu skemi ta' sussidju fuq il-fuels, għax kieku aħna minja fil-prezzijiet tagħna bħal taħat ieħor għax ġol Ewropa hemm kriżi sħiħa, prezzijiet l-inflazzjoni ġifieri telet ferm aktar minn tagħna. Però allura jekk qed nagħmlu din, jiena m'għandix nissussidja il-lussu, jew dak li nista' ngħaddi mingħajru, m'għandix nissussidja l-fuels jien għal karozzi lussużi, m'għandix nissussidja l-fuel jien għal boats, m'għandix nissussidja l-fuel għal swimming pools. Qed nagħti eżempju ta' ġifieri samma tantx ħanider ħelwa, forsi ma min għandu dal-affarijiet. Jiena naqbel perfettament. Imma għax kieku qed nifrankaw minn hemm dawk il-familji li ilhom ibatu ma jistgħux ilaħqu mal-kontijiet għal raġunijiet li qed jgħixu b'tant dħul miżeru, daw. U allura jibdew jakkumulaw kontijiet fuq xulxin, daw in-nies kieku jew nissussidjawhom aktar, għax noħolqu xi tip ta' energy benefit għal dawn in-nies li qed jgħixu f'dal constraints. Sewwa, jew inkella nkaw bailout dawn in-nies minn kontijiet li forsi ilhom ħafna hemmhekk jiena ċemplu li niesu. Ġifieri nies fqar naf li huma fqar, akkumulaw kontijiet ma sewx ilaħqu magħhom u jaqtawlhom id-dawl, jiġifieri bir-rispett kollu, jiġifieri jiena dik policy fejn inti tista' tindirizza segments ta' faqar. Ġifieri inti taf nies li jaqtawlhom id-dawl? Mela. Atroċi alla. Atroċi. Meta tqis li l-partiti dawn għandhom miljuni f'dejn, bro. Miljuni f'dejn mal-arms u jiena minix ħanidħol fiha din. Jagħmlu mal-partiti. Il-partiti għandhom ir-responsabilità tagħhom lejn il-poplu. Però skużi, ġifieri jiena għalhekk qed nitkellem ċar. Orrajt, ġifieri aħna daqskemm għamilna skemi biex ibbeljajna nies li ħarbu mit-taxxi u dal-affarijiet. Allura familja, familja f'ira fil-veru sens ta' ġur ma noqogħdux nagħmlu question marks fuq in-nies għax ma jafux jimmaneġġjaw għax ħafna diskorsi hekk. Le, inti aħna nafu x'inhu faqar u bniedem biex jista' jgħix. Sewwa ġifieri m'għandniex għalfejn noqogħdu qisna nagħmlu xi investigazzjoni kriminali biex naqdu innaf xi baruni ta' xi ħaġa. Mela tlaqna.